Wara 4 sigħat jippruvaw jaqbduh, fl-aħħar Horace jinsab f'idejn tajba għand nies li jafu jħobbu u lesti jagħmlu minn kollox biex isalvaw klieb maħqura. Din l-istorja ta' dan il-kelb li issa jinsab għand l-Association for Abandoned Animals l-AAA wara li għadda mhux biss minn moħqrija imma wkoll tortura ħarxa. Dwar dan il-każ tkellimna ma' Rosalind Taġus mill-AAA. Il-kelb sibnieh fis-sat terribly. Sibnieh bajnu mifquwa u id-nejh isa arswa u tabiba qaltilna li kifini maqtuwa jew b'xi machinery jew inkella b'xi mqas u apparti minn hekk dembu isu ġie miġbut isu ġie mislut u ħireġ mimledem. Wara li nġabar mit-triq il-ħamis, Horace għadda taħt il-kura ta' veterinarju li ma kellix triq oħra ħlief li taħt il-loppju minħabba l-uġieħ qawwi li kien għaddej minnu tneħħitlu għajnejh. Iżda kien hawn li nstabet ukoll sorpriża kera xi ħadd kien spara fuq il-kelb illi ġismu kien mimli ċomp. Il-vet kellha tneħħilu għajn taqtalu dembu kif suppost u għatatlu widnejh kif suppost ukoll. Dan il-kelb ġiet torturat. Però iju topera sibna surprise ieħor li sal-bieraħ ma konniex nafu li għandu. Il-kelb sparawlu wkoll. Għandu iċ-ċomp fil-parti ta' rasu, fajnejh, fl-adam ta' wiċċu fon u kullimkien. Ġifieri u l-ammont ta' ċomp li għandu dan il-kelb ma setax reħjom. Ġifieri dew titqalt li fil-veru sens tal-kelma qed inneħħilu għajnejh u qed joħorġu iċ-ċomp. Iżda f'pajjiżna daw ukoll teżisti tip ta' moħqrija u tortura oħra għadu permessibbli li xi ħadd iżomm kelb marbut għal ħajtu kollha b'katina, xemx jew xita u ħafna drabi barra. Mod speċjali fl-irsiset. Kważi kulħadd kontra l-moħqrija, però hawn moħqrija oħra li ħadd mod jagħti kasa li l-klieb għadu legali tiċċejnjhom sakemm iċ-ċejn tkun fiha 3 metri u hemmhekk jibqgħu. Sfortunatament minħabba ċomp li għandu f'ġismu, Horace mhux mistenni jgħix fit-tul. Iżda l-istorja tiegħu se tibqa' xhieda tal-krudeltà ta' ħafna u l-bżonn illi min jaf jitkellem u jirrapporta.